Fl-Ewropa l-kaċċaturi huma meqjusa bħala wħud mill-aktar interessati fil-qasam tal-konservazzjoni tal-ambjent u l-biodiversità. Dan minħabba x-xogħol li jagħmlu fil-kultivazzjoni tal-kampanja. Dan isostnuh ukoll għatta rapporti tal-Unjoni Ewropea fosthom iċ-Charter Ewropew dwar il-kaċċa u l-biodiversità tal-2007 kif ukoll wieħed mir-rapporti tal-Kunsill Ewropew tal-2011. Għalet dan Kathleen Grima waqt li kienet tindirizza mijiet li l-ħat irħewla lejn il-maġġar tal-Miżib għal-Iva Fest li ttella bħala parti mill-kampanja favur il-kaċċa fir-rebija. Ġew organizzati diversi attivitajiet fosthom wirja ta' klieb tal-kaċċa, attivitajiet ta' tfal u laqgħat informattivi dwar il-kampanja tal-madwar. Ma setax jonqos li wieħed iduq l-ikel relatat mal-kaċċa fosthom il-gamim u s-summin imsajjar mill-Koch Norbert Gawċi. Anzi huwa tradizzjoni tagħna li nsajruh. Dan huwa wieħed mill-itjab modi għalija, daqsxejn is-silja u mbagħad nagħmlu daqsxejn spices u anke fl-inbit. U joħroġ hekk l-itjab toma tiegħu. Bħala ġest il-kaċċaturi tajru ammont kbir ta' ħamim kif ukoll ħawlu qatta siġar li jissimbolizzaw kull ġurnata tal-kampanja referendarja.